jimmatura anke f'dawn. Mbagħad huwa waqqaf hemmhekk il-monasteru tiegħu fil-Wittanio f'Subiaco, imbagħad fis-sena 529 mar Monte Cassino. U minn hemm il-qudiem ħadet xejn oħra wkoll din il-ħajja monastika ta' San Benedittu. Fil-fatt hu baqa' magħruf ħafna għar-regola tiegħu San Benedittu li huwa ktieb ta' erf kbir u kontribut kbir għall-Knisja u għaċ-ċiviltà tal-Punent. U f'din ir-regola huwa qatt flimkien il-ħeġġa għall-ħajja monastika, xi ħaġa antika fil-Knisja, imma wkoll il-bilanċ ta' ħajja umana u allura flimkien viżjoni tas-sew nisranija ta' kif tgħix il-ħajja illi tat kontribut kbir ukoll lill-kultura Ewropea. Il-fatt hemm dawk iż-żewġ pilastri li dejjem naqduhom bir-raġun ma' din regola ta' San Benedittu ora et labora. Itlob u waħdem, it-talb u x-xogħol flimkien. U din regola ta' San Benedittu tissejjaħ fil-fatt regola ta' l-iskola għas-servizz ta' Kristu. Hawnhekk Benedittu bi-skola ma kienx jifhem skola kif qed nifhmuha llum aħna ma iktar taħriġ. Illi din regola tgħinek biex inti titħarreġ bħala dixxiplu ta' Kristu. Kien jinsisti ħafna li l-monaċi tal-monasteru ikollhom ħajja ta' talb. Ħajja soda ta' talb, għax dak huwa l-iktar importanti hemm hija l-għajn. Flimkien mat-talb ukoll l-istudju u x-xogħol. L-istudju għenhom fil-fatt biex huma ikunu nies li jaqraw u dak iż-żmien ukoll jerġgħu il-kotba jikkupjawhom, ħallew wird kbir il għaliex dak iż-żmien mhux bħallhom tistampa ktieb, toqgħod tikkupjah bil-mod il-mod u b'dik serjetà kbira u għamlu biċċa xogħol verament tajba. Imma wkoll il-monasteri ta' San Benedittu baqgħu magħrufin ukoll mhux biss għat-talb u għall-istudju ma wkoll għax-xogħol. Fil-fatt huma kellhom jaħdmu biex isostnu il-monasteri tagħhom u għalhekk ikabru l-ikel tagħhom, jibnu l-knejjes u l-postijiet, jieħdu ħsieb ukoll għax-xorb, imma wkoll kellhom dik l-enerġija dawn tal-ħajja monastika biex il-xogħol jiżviluppawh. U għalhekk il-ħidma tagħhom mhux biss permezz tat-talb u liturġija ma wkoll fl-iżvilupp ta' l-agrikoltura, tal-arkitettura, tal-mużika, tal-arti, tal-mediċina, tal-kura l-morda. Ara kemm kontribut kbir taw għall-iżvilupp integrali tal-bniedem. U din hija l-viżjoni sabiħa ta' San Benedittu u kontribut kbir li ta' lis-soċjetà fi żmienu u li taw tul is-snin il-monasteri lil tant soċjetajiet differenti u anki lill-Ewropa. Il-fatt il-monasteri kienu meqjusin oażi ta' ċiviltà, postijiet fejn issib tas-sew ħajja umana ordnata. San Benedittu, l-Benedettini għalmuna xi ħaġa essenzjali ħafna għall-ħajja. Li biex aħna ngħixu ħajja sabiħa, ħajja utli, ħajja mimlija, għandna nżommu ħarsitna l-ewwel fuq il-ħwejjeġ ta' Alla. Fittex lil Alla u ħalli lil Alla isibek. Dak kien l-iktar punt importanti. Imbagħad minn hemm jiġu l-affarijiet l-oħra. Għax Alla jgħinek u mbagħad qiegħed l-affarijiet f'posthom. Imma fittex il-Alla l-ewwel. U dak huwa il-messaġġ tant importanti meta tfittex lil Alla u mbagħad jilluminak
fuq ir-realtà tal-ħajja tal-bniedem, fuq kif tkun ta' servizz tas-sew għall-bniedem u ta' ġi tas-soċjetà. Il-fatt dan huwa messaġġ importanti u San Benedittu li huwa patrun tal-Ewropa jagħti lilna llum dan il-messaġġ importanti fittex lil Alla qiegħed lilu l-ewwel. Għax inkella tkun qed taqleb l-affarijiet rashom l-isfel. Ara x'jiġrilna aħna kultant. Meta aħna flok infittxu lil Alla inqegħdu lil nfusna minn floku. Pereżempju, li nagħmlu lil nfusna sidien tal-ħajja. Din ħajja li tgħix u din ħajja illi mhix denja li tgħix. Din ħajja li tista' tiżviluppa u din ħajja ta' bniedem qed ngħidu illi titwarrab. Hemm inkunu qegħdin nagħmlu lil nfusna flok Alla u hemm inkunu qegħdin inqaċtu l-eruq taċ-ċiviltà tagħna, taċ-ċiviltà wkoll Ewropea. Jew nitolbu l-Mulej llum bl-interċessjoni ta' San Benedittu ejna biex tkun inti dejjem l-ewwel u bis-saħħa tiegħek inkunu nistgħu ngħixu ħajja tas-sew sabiħa, utli u li tħalli l-frott. Issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Fil-festa ta' San Benedittu nitolbuk mulej biex aħna fil-ħajja tagħna nagħtu din l-importanza talb għall-għaqda tagħna miegħek u tkun inti l-ewwel f'ħajjitna kif ukoll il-ħidma li toħroġ minn din l-għaqda miegħek nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej ukoll għall-Ewropa, għall-pajjiżi kollha tal-Ewropa biex jarfu tassew jożżu l-eruq tagħhom insara nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll barra minn Malta. Nitolbuk ukoll mulej għal dawk li qegħdin għaddejjin minn dbatija fil-mart tagħhom biex inti tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej ħalli dejjem aħna nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nixtieq nitlob ukoll mod partikolari għal tifel li għada se jagħmel operazzjoni u li jeħtieġ it-talb tagħna għalih għall-familja tiegħu u għal kull min b'xi mod jew ieħor qiegħed jistenna li jagħmel operazzjoni u li jeħtieġ it-talb tagħna nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqaħħom fi ħdanek tagħti il-faraġġ il-familjari tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U aħna nħarsu wkoll San Benedittu illi kien magħruf ħafna wkoll għall-ospitalità għall-monasteri li huma xhieda ta' ospitalità nitolbuk mulej li aħna dejjem ikollna qalb miftuħa għall-oħrajn nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tieba tiegħek mulej jilqa' l-offerti li qegħdin nagħmlulek fil-festa ta' San Benedittu u għatina li bħalu nfittxu lilek biex niksbu d-doni ta' naqda u slim fis-servizz tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin li jikkonsegraw ruħhom għal Kristu minħabba s-satna ta' smewiet jixraq infaħru lilek għall providenza tiegħek tal-aġeb. Għax bija terġa' ssejjaħ il-bniedem maqdusija li fiha sawwartu fil-bidu u ddoqqu minn issa id-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewiet, imbierek minn ġej fissem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġa' rat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċċa tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Takar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk. Għatli lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, imkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostli ma' San Benedittu l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, imkien ma l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess Missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna tubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieb ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub
u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejn u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa l-glorja l dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iż-żejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ħajja ta' dejjem amen. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li rċevejna mulej ir-ran tal-ħajja ta' dejjem fiċ-ċokon tagħna nitolbuk li fuq it-twissijiet ta' San Benedittu naqduk bil-fedeltà fil-liturġija u nitħeġġu bl-imħabba l-ħudna l-bnedmin bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħajr lil Alla. Wasanna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 2569 9100 jew jordnaħ online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsalmilkom.
Fil-festa ta' San Benedittu illum nofru dan ir-rożarju għal Benedittini kollha, reliġjużi Benedittini kif ukoll biex aħna nkomplu nkunu ispirati mill-eżempju sabiħ xhieda sabiħa ta' San Benedittu, speċjalment li nitolbu u naħdmu u naqdu fl-imkien it-talb u l-ħidma fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana smat talbtana jina u għafmana, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna, għallik jismat talbtana dak it-wilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu għafrina dobietna ħarista minnar tal-infern. Kull ġeneral kollha u id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw flow il-misteru tal-ferħ. Meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li sitna Marija li kienet tkun Alla. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر المنوحات علينا إذا دخلناش في التجريب ازدهلسنا من الداني أمين. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-munejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلق علينا متنبين السو في السيا الموتانا أمين. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-munejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلق علينا متنبين السو في السيا الموتانا أمين. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-munejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلق علينا متنبين السو في السيا الموتانا أمين. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-munejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلق علينا متنبين السو في السيا الموتانا أمين. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-munejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلق علينا متنبين السو في السيا الموتانا أمين. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-munejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلق علينا متنبين السو في السيا الموتانا أمين. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-munejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلق علينا متنبين السو في السيا الموتانا أمين. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-munejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلق علينا متنبين السو في السيا الموتانا أمين. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-munejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلق علينا متنبين السو في السيا الموتانا أمين. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-munejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلق علينا متنبين السو في السيا الموتانا أمين. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. كيف كم البدو السو ديم يبقى الديم تديم أمين. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-wilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrina dobietna għarissa minnar tal-infern u ġeneral kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر المنوحات علينا إذا دخلناش في التجريب ازدهلسنا من الداني أمين. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-munejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلق علينا متنبين السو في السيا الموتانا أمين. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-munejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلق علينا متنبين السو في السيا الموتانا أمين. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-munejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلق علينا متنبين السو في السيا الموتانا أمين.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit'imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit'imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit'imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit'imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit'imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit'imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit'imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissimo Rina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern. Hu ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misterju tal-ferħ meta Sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiedi sa tnagħtek ikun trid int kif fis-sema jda fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر المنوحات يلينا دخلنيش في تجريب ازدهلسنا من الداني أمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا tlopalina mit'imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا tlopalina mit'imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا tlopalina mit'imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا tlopalina mit'imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا tlopalina mit'imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا tlopalina mit'imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا tlopalina mit'imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا tlopalina mit'imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا tlopalina mit'imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا tlopalina mit'imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissimo Rina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Giuseppe ppreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiedi sa tnagħtek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر المنوحات يلينا دخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الداني أمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak
Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dubietna. Ħaresna min-nar tal-infern, hu ġeneru kollha u dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. ħobsna kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, iddaħannix fit-tiġrib, iżżeħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dubietna ħaresna min-nar tal-infern.
Hu ġeneru kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u ta' matana slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u riteva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turuframent il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-ferma tal-Papa missinna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم اغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر منه خاطي علينا ادخلنيش في تجريب ازعلسنا من الداني أمن. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم معلا اطلب علينا متنبين إسا وفي السيئة الموتانا أمن. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. كيف كم البدو إسا وديم يبقى الديم تديم أمن. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. الداول تديم يدليلهم. Jistriħu fil-paċi. أمن. Mulej ħniena. مولاي حنينا. Kristu ħniena. كريستو حنينا. Mulej ħniena. مولاي حنينا. Kristu ismana. كريستو اسمانا. Kristu il-qattal btana. كريستو القتل بتاعنا. Missier eternalla. حنا لينا. Ibenalla li fdejt id-dinja. حنا لينا. Spirtu qaddisalla. حنا لينا. Trinita qaddisa alla wieħed. حنا لينا. Imqazza Marija. اطلب علينا. Imqazza Ommalla. اطلب علينا. Imqazza xebba ta' xbejbiet. اطلب علينا. Ta' Kristu. اطلب علينا. Il-Knisja. اطلب علينا. Tal-ħniena. اطلب علينا. Tal-grazzja ta' Alla. اطلب علينا. U xebba. اطلب علينا. It-tama. اطلب علينا. Liżjed safja. اطلب علينا. Liżjed nadifa. اطلب علينا. Bla teba. اطلب علينا. Li tistoq l-imħabba. اطلب علينا. Tal-aġeb. اطلب علينا. Tal-parir it-tajjeb. اطلب علينا. Ta' min ħalaqna. اطلب علينا. Ta' min salvana. اطلب علينا. Xebba kollok aqal. اطلب علينا. Xebba li tistoq kull qima. اطلب علينا. Xebba li tistoq kull foħrija. اطلب علينا. Xebba kollok seta. اطلب علينا. Xebba kollok ħniena. اطلب علينا. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. اطلب علينا. Mera taqdusija. اطلب علينا. Tron tal-erf. اطلب علينا. Bidu tal-ferħ tagħna. اطلب علينا. Amara tal-Ispirtu Santu. اطلب علينا. Amara ta' kull grazzja. اطلب علينا. Amara ta' kull tieba. اطلب علينا. Warda mistika. اطلب علينا. Torri ta' David. اطلب علينا. Torri tal-Lavorju. اطلب علينا. Dar tad-deb. اطلب علينا. Arka tar-rab tal-ġdida. اطلب علينا. Bib tas-sema. اطلب علينا. Kewba ta' filgħodu. اطلب علينا. Saħħa tal-morda. اطلب علينا. Kien tal-midinbin. اطلب علينا. Faraġġ tal-migranti. اطلب علينا. Faraġġ tal-imniktin. اطلب علينا. Għajnuna tal-insara. اطلب علينا. Sultana tal-anġli. اطلب علينا. Sultana tal-patriarki. اطلب علينا. Sultana tal-profeti. اطلب علينا. Sultana tal-apostli. اطلب علينا. Sultana tal-martri. اطلب علينا. Sultana tal-konfessuri. اطلب علينا. Sultana tal-verġni. اطلب علينا. Sultana tal-qaddisin kollha. اطلب علينا. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. اطلب علينا. Sultana mtella s-sema. اطلب علينا. Sultana tal-Rożarju mqaddes. اطلب علينا. Sultana tal-familja. اطلب علينا. Sultana tal-paċi. اطلب علينا. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. اغفر لنا نطلبوك مولاي. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. اسمعنا نطلبوك مولاي. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. حنا لينا. Itlob għalina qaddisom Alla. biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għatililna għaddija tiegħek mulejjarna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-Ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħolarina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa int laqwa fost iqtajja tas-sema itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ ta' nifel lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Talba lil San Giuseppe, slima lik ħarries tal-feddeja u arus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lil-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha,
Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħin u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. San Benedittu, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjus taħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.